Taw risposta ser jiġi mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room. Antonella bella jselmilkom u jagħtilkom merħba 77 episodju mis-sensiela botta u risposta programm mimli daqsbajda fejn naħseb it-tema prinċipali tal-programm se tkun il-kelma kontroversja u polemika. Imma qabel ma nibdew nitkellmu fuq x'għandna lesta likom il-lejla, l-ewwel nett nilqa' lil Joseph Wagner mistieden resident tal-programm wiċċu għaddaw lillum. Dak il-flok tal-Ferrari ġustament missa ħan nitkellmu dal-waqt. U għandna wkoll il-membru tat-tim tal-Kamra Sportiva Wayne Mikallef. Wayne, Joseph, insellem l-ewwel nett. Sellimlek Antonella, sellimlek Joseph u nsellem li kull min qed jarana bħalissa u nerġa' nirringrazzjak talli invitajtni għal dan il-programm. Tajjeb wisq. Mela, qabel ma nibdew nitkellmu naqra fuq x'inhu jiġri u x'mhux se jiġri, żewġ affarijiet, l-ewwel qed infakkarkom li dan huwa programm live, kull min jixtieq jintervjeni fil-diskussjoni li se jkollna llejla jista' jagħmel dan fis-sezzjoni li għandna tal-kummenti miftuħa għalikom ma' din it-tandija diretta u t-tieni ħaġa u naħseb iktar ħaġa importanti it-temi li se niddiskutu llejla. Għal dan pas-soltu inħalli f'idejn l-announcer tagħna Lorjana Brinkat biex tgħidilna naqra x'għandna lesta likom fil-programm tal-lejla. Lorjana, fidejk. Fil-programm tal-lejla aħna ser niddiskutu sorpriża Ferrari ġewwa l-Amerka, Inter u Liverpool rebbieħa fost il-kontroversi, ħarba karkariża, kriżi ħamruniża. Tant ukoll spiċċat l-unika logħba illi kellna llum il-kampjonat 60 Sports Malta Premier League li fiha Marsa Flokku Furjana qasmu l-punti fil-drota wieħed wieħed. Kif rajna wkoll fil-programm fl-introduzzjoni tal-lejla dana il-kampjonat Premier Malti se niddiskutu fit-tielet parti tal-programm. Mela, il-bieraħ bil-għaxija s-soltu nidħlu nitkellmu wara t-tellieqa u probabbli anke l-ġimgħa d-dieħla mister nagħmlu dana waqt dan il-programm ta' botta u risposta. Il-bieraħ fil-għaxija l-Gamma tal-Istati Uniti tal-Amerika, qabel xejn ir-riżultati tat-tellieqa tal-bieraħ fejn rajna lil Charles Leclerc jirbaħ fuq Carlos Sainz doppietta Ferrari għal dina it-tellieqa Max Verstappen jispiċċa it-tielet fuq Red Bull Racing. Wara Verstappen jispiċċaw it-tnejn ta' McLaren, Lando Norris u Oscar Piastri, George Russell is-sitta fuq Mercedes, Sergio Perez is-seba' fuq Red Bull, Nico Hülkenberg it-tminja fuq Haas, Liam Lawson it-tisa' fuq il-Ricard u Franco Colapinto fl-10 post għat-tim tal-Williams. L-iktar dawra veloċità t-tellieqa jagħmilha Esteban Ocon fuq l-Alpine kien ta' minuta 37.330 fil-leb 53. Mela, qabel ma nibdew, Joseph Wayne, kumment ġenerali ħafna fuq it-tellieqa qabel ma nibdew nidħlu fit-temi prinċipali illi għandna għad-diskussjoni tal-lejla. Mela, nsellimlek Wayne għattini darba li qed nerġgħu niltaqgħu, ma nafx jekk Wayne hux mal-Ferrari wkoll. Le, neutrali. Neutrali, right, tajjeb. Naf li mal-Milan bħal qed forsi mal-Ferrari wkoll. Mela, jiena Antonello hemm ħafna xi tgħid din it-tellieqa, però li naħseb ma naqbilx miegħek hija meta qed li Charles Leclerc rebaħ fuq Carlos Sainz. Jiena nemmen li ma tantx kien hemm mumenti li kien hemm xi taqtijat bħalma kien hemm fl-sprint race bejn Charles Leclerc u Carlos Sainz. Nemmen li Leclerc baqa' komdu dejjem fuq qudiem it-tellieqa, ovvjament sakemm imbagħad daħlu l-McLaren u Red Bull għal pit stops. Jiena naħseb ħanpoġġiha Ferrari rebħu fuq Red Bull u McLaren. Naħseb l-ħarax peress li Ferrari ġew bdew mit-tielet u r-raba' u mill-ewwel fil-ħruġ ħaduha mill-ewwel u mbagħad Charles Leclerc kien hemm mumenti fejn kellu vantaġġ ta' 9 sekondi. Però Ferrari naħseb
mindu sabu ċertu irregolitajiet fir-Red Bull u l-McLaren naħseb Ferrari hija dik il-karozza li mexiet li hija l-iktar fast issa li ma sabula l-ebda affarijiet li mhumiex regolari. Però ta' messaġġ ieħor fl-aħħar jiem fid-dinja tal-Formula 1 rajna xnijat ta' Adrian Newey li jista' jkun beda jisema mal-Mercedes, jisema mal-Ferrari, issa ovvjament inqatet li ma marret mal-Aston Martin u kulħadd kien qal illi Ferrari mhux ħerbħu qatt ma ħajkun rebbieħ minn Adrian Newey. Jiena nemmen illi fil-preżenz issa kollox għadu miftuħ, ġifieri kemm l-iktar speċjalment fejn jidħol il-kampjonat tal-kostrutturi. Naħseb, ġifieri mhux ml-ebda mod neħħi l-mertu tax-xogħol li jagħmel Adrian Newey fuq it-timiet tiegħu li kien jilida fil-Formula 1 għax Williams rebaħ, McLaren rebaħ, Red Bull rebaħ. Però naħseb illi l-Ferrari għandha nies naħseb valdu kapaċi li jridu ċans biex jagħmlu tim rebbieħ. Nemmen il-bieraħ rajna verament x'tim x'kapaċi jagħmlu il-tim tal-Ferrari, ġifieri użaw strateġija tajba, pit stops kienu tajbin, ġifieri kontrollaw it-tellieqa bl-iktar mod mill-isbaħ. Naħseb kienet tellieqa pjuttost pożittiva t-tim ta' Ferrari. Wejn? Jien min-naħa tiegħi naqbel ma' kull ħaġa li qal Joseph, naħseb li l-Ferrari dis-sena operation li tiebu ħafna din kienet problema kbira, jiġifieri fejn jitlu strateġiji pit stops u hekk il-Ferrari kienu tibbatu ħafna dan l-aħħar żmien kemm taħt Rivibene u speċjalment taħt Mattia Binotto. Nemmen li Fred Vasseur qed jagħmel xogħol tajjeb ħafna mal-Ferrari. Il-dur naqa' fuq ġixtimijiet il-kbar l-oħra fuq ir-Red Bull u il-McLaren. Verstappen għamel tellieqa kbira fl-opinjoni tiegħi, il-karozza hija outperformed ħafna fejn rajnieh qed jiġġieled u żamm il-Norris wara minkejja għandi karozza ħafna għar u min-naħa l-oħra naħseb li Lando Norris bir-rata għandu ċans iktar jaqa' tielet post milli jieħu l-ewwel post. Imma dik naħseb ħaniġu għalija aktar tard fil-programm u biex itsemmi t-tim ieħor il-kbir Mercedes li kellhom tellieqa ta' ġiex nofsijiet kellek min-naħa l-oħra min-naħa tal-garax, min-naħa ta' George Russell li għamel comeback race kbira wara l-iżbal tiegħu fil-qualifying nagħmel li sitt post kien massimu li seta' jġib. Min-naħa l-oħra Lewis Hamilton kellu wieħed mill-agħar weekends li qatt niftakar minn mindu beda jsuq fil-Formula 1, minn mindu bdejt nara Formula 1 jien. Mela Joseph, ħadet kanu fuq it-tim tiegħek żgur li ħadd jew ftit ħafna kienu qed jistennew doppjett ta' Ferrari il-bira għalkemm biex ikun kollox fi tmiem il-ġimgħa il-pace tal-karozzi l-ħomor dejjem kien qiegħed hemm. Kemm taħseb li din it-tellieqa komplet tikkonferma l-argument ta' ftit nies posthom jien li anki qed ta' kemm il-darba fil-video si noħroġ wara kull tellieqa illi anki għall-kampjonat tal-kostrutturi it-tellieqa mhijiex bejn Red Bull u McLaren ma hija bejn Red Bull, McLaren u it-tim tal-Ferrari. Jiena meta fil-bidu x'inkonna jisu għas-sitt tas-seba' tellieqa nemmen illi Ferrari għal sena oħra jerġgħu jkunu barra minn kollox, però jidher li jagħmlu ċertu upgrades li reġgħet tefjethom biex jipprovaw jerġgħu jerbħu il-kampjonat tal-kostrutturi wara 16 sena. Iva Antonello jidher li wara l-bieraħ il-fiduċja f'qalb it-tifożi tal-iskuderija żdiedet, nemmen illi Ferrari jibqgħu għaddejjem dan ir-ritmu, nemmen illi kapaċi jkunu hemm. Wayne semma bniedem li jiena ma semmejtux huwa Fred Vasseur li naħseb min jiftakar sew meta l-Ferrari kienu fil-gżura tagħhom it-team principal kien Franċiż. Dak iż-żmien kien Jean Todt.
Nix qed ngħid li Fred Vasseur huwa ġantot, ġifieri jalla jkun ġantot Fred Vasseur. Ġifieri, però naħseb fil-Ferrari reġa' daħħal il-mentalità rebbieħa. Però xi kultant il-Ferrari sfortunatament mhijiex kif taqbad tgħid mhijiex karozza illi bħalma kienet ir-Red Bull sena l-oħra dejjem on top. Ma nistax insib il-kelma eżatta li x'inhi, eżempju mhijiex Forsi dominanti, ma nafx. mhux dejjem tkun dominanti, ġifieri li tagħmel tellieqa tajba u klieta ħżiena. Naturalment għandek l-ewwel erba' kollha jistgħu jiġildu għar-rep dal-istaġun. Ekku, Però minn kollox xi ħaġa li laqtitni. U li għalhekk jien nemmen li l-Ferrari għadhom hemm fil-fatt se nurikom ukoll il-grafika tal-klassifika tal-kostrutturi 48 punt meta tfadal 5 tiġrijiet u żewġ sprints għalija huma ġej. Imma il-Ferrari qed tkun konsistenti minkejja kollox. Fil-espressjoni tiġi frasi gradu litiganti il-terzo gode. U jekk ħanfu dak li kitlaqi. Verstappen bil-karozza jbati. Norris illi ma tantx ikun konsistenti. Il-riskju li l-Ferrari jisir u titlu qed Il-Ferrari li għandhom vantaġġ naħseb fuq il-ġiex timijiet l-oħra għandhom l-aqwa driver line-up fl-opinjoni tiegħi mit-tliet timijiet. Għandek ir-Red Bull tista' tgħid qed isuqu b'karozza waħda. U il-McLaren bħalma semmejt inti Antonello Lando Norris qed ibati fl-starts qed jitlef ħafna tliela fil-bidu tar-races. U Oscar Piastri vera kien jagħta għaddej minn forma brillanti f'nofs l-istaġun. Iżda naħseb li kemm Charles Leclerc u kemm Carlos Sainz għandhom iktar esperjenza mat-timijiet ikbar tagħhom, allura kapaċi iktar juru konsistenza u intelligenza fejn jitlu f'dan l-aħħar stadju tal-istaġun. Jiġifieri Ferrari għandhom dik favor tagħhom biex jirpu. jiena kif qal tajjeb Wayne semma driver line-up forsi ħan iddevja naqa' mit-tellieqa, però jiena nibqa' ngħid illi kien żball għat-tim ta' Ferrari illi iddeċidew li ma jġeddux il-kuntratt ta' Carlos Sainz u jmorru għal Lewis Hamilton. All-right, vera sabu darbit ċampjon tad-dinja. Però nemmen li naħseb kienet deċiżjoni daqsxejn maġla. Naħseb jiena ħanejtek. Jiġifieri jiena naħseb Carlos Sainz hija weġġa li ħanaraħ li mhux ħanaraħ isuq bis-sjut il-ħamra l-istaġun li ġej. Però kif qal tajjeb Wayne dak huwa il-vantaġġ kbir ta' Ferrari hemm ġiex drivers, jiena naħseb żball li qed jagħmlu t-tim ta' McLaren huwa illi peress li qed jaraw illi Lando Norris għandu ċans ħafna aktar li jirbaħ minn Oscar Piastri nemmen illi il-McLaren bħalissa qed jimxu bis-sistema tal-first driver. Mela għandna wkoll xi messaġġi hawnhekk dan kien ċappara qed jgħidilna għall-kostrutturi jibsa ħafna Red Bull, dan kien huwa partitarju ta' Red Bull insellmulu minn hawnhekk. U kol nirrikmanda x-xogħol li jagħmel fil-Facebook group page tiegħu tas-supporters ta' Red Bull nħeġġixkom mintomx qegħdin fiha il-partitarji ta' Red Bull Steve Duncan u tistgħu titlu fiha wkoll. Konstructors ta' Red Bull li jgħid ħafna, Perez mhux qed jagħmel xogħlu u Max din il-karozza ma jistax jaħdem waħdu għal punti tal-kostrutturi bħalma għamel sena ilu. Jiena naħseb illi hawnhekk it-tlieta li aħna naqblu fuqha dan il-statement. Ir-Red Bull naħseb hija bħalissa t-tielet jekk mhux ir-raba l-aqwa karozza, jiġifieri Max Verstappen bħalma qed qabel qed dan l-istaġun vera juri kemm huwa xufier kbir għax fejn il-karozza suppost qaseda mal-ewwel tlieta l-Amerika rajnieh l-aħħar 10 laps defending brillanti fuq Lando u naħseb l-inċident ma nafx nistax insemmi. Fil-fatt ġejjin għalih, ma nafx hekk għal xi screen imma jiena ħanurikom dan ir-ritratt. Illi huwa naħseb ir-ritratt simbolu tal-inċident li kellna l-bieraħ bejn Verstappen u Norris. Mela qabel xejn, taqblu illi
l-FIA għamlet sew li ta' din il-penalità? Naqbel. Ħana l-karpi, Antonello. Minkejja, probabli l-argument tiegħek huwa li Verstappen mar off the track ukoll. Però Verstappen jekk imur off the track inti tingħata warning. Sewwa qed ngħidu. Issa, imbilli ir-rivali tiegħek li kont taqbes mar off the track. Int ma sax tmur off the track iktar minnu biex taqbżu wkoll, għax inċor taqbżtu barra mit-trakka. Jiġifieri jekk l-FIA għandha tkun konsistenti, Lando Norris kellu jingħata penalità iva. Issa jidħol it-tieni argument li Max Verstappen ibbotta lil Lando Norris barra mit-trakka. Hemmhekk skont kif imxiet l-FIA din it-taliqa, jekk ridet tkun konsistenti kellu jingħata penalità Verstappen għax ibbotta lil Norris off the track. Kieku l-FIA kellha tkun konsistenti. Issa ma rridx niddevjaw isbarra minn dal-inċidenti, ma rajna ħafna inċidenti fl-opinjoni tiegħi bla sens li jingħataw penalitajiet. Ta' George Russell fuq Valtteri Bottas. Eżempju ċar. Kien ahead of the apex u ħadlu id-dawra dan. U nata penalità. Di rajnija kemm il-darba fila oħra u għatmanetat penalità. U issa l-FIA qed tipprova tagħmel minn kollox isa biex tneħħi wheel-to-wheel racing. Ħallihom jiġġieldu. Mhux racing qegħdin. Fimni dak huwa s-sabiħ tal-Formula 1 huwa li tara ġiex timmijiet itel u tajjer ma tajjer ġifieri. Eżatt, ħallihom isuqu, mhux penalitajiet. Jiena, ankun onest, Antonello, jiena fil-bidu rajta 50-50 t-torta miru. Anzi fil-fatt aktar rajt li Verstappen imbutta Norris u Norris, però Norris isballi għamel li ma ħaddimx rasu li mit-trek mar quddiem Verstappen. Hemmhekk naħseb Lando Norris tilef l-argument, tilef ir-raġun kollu x'inħadu minn barra. Eżatt. Però raġuni mbagħad għaliex ġaluni nemmen illi l-FIA ħadet id-deċiżjoni tajba hija illi fl-ebda ħin il-McLaren ma appellaw. Il-McLaren ma appellawx. Eżempju, kulħadd jiftakar x'ġara f'Abu Dhabi fl-2021 meta Verstappen rebaħ l-ewwel titlu, il-Mercedes kienu għamlu appell. Ma kien hemm l-ebda kundanna jew appell mit-tim ta' McLaren. Jiġifieri nemmen illi l-McLaren aċċettaw illi l-iżball sar min-naħa tax-xufier tagħhom. Mentri jiena naħseb illi il-fatt illi Lando Norris mużax moħħu biex daħal ovvjament kun għaddej bi 300 km/h ma jkollok ċans taħseb dak il-ħin. Però jiena naħseb iżballi għamel Norris li ma ħallix il-Max Verstappen jiġu qudiemu u mbagħad seta' jaqbżu faċilment fit-telqa fil-fatt kif ġara. Jiġifieri jiena lija l-bieraħ rajn l-isbaħ battibek kien bejn Norris u Verstappen il-tnejn li huma xoferi tajbin. Norris qabżu tajjeb, però il-fatt li Max Verstappen beda jiddefendilu u jalaqlu kull kantuniera nemmen illi hemmhekk rajna livell ta' Formula 1. Jena fis-sema tiegħi l-ewwel meta rajt l-inċident qed 50-50. Biss mbagħad ovvjament kelli mbaxxi rasi quddiem l-evidenza għalkemm jiena fuq il-forums rajt ukoll anke minn diversi partitari tal-McLaren fejn tellgħu episodju li kien hemm fit-tluq fejn jidher li kien hemm xi dajbhom u hemmhekk qalu għalfejn Verstappen hemmhekk ma ġiex ippenalizzat u hawnhekk ġie ippenalizzat Norris. Forsi domanda li nista' nirrispondi għaliha hija li dika kienet minna li t-tielet darba illi Lando ħareġ barra mit-trakka. U sfortunatament għalina s-supporters tal-McLaren dina kellna ovvjament nattrattawa u wejn xinkomplu Jien naħseb ħareġ ħaġa fuq din l-inċident. Jien naħseb it-tim kellu jgħid Norris biex jgħidu postu. Dan kien żball ieħor operation li minn naħa tal-McLaren li għalla volja din l-ewwel fil-kostrutturi naħseb operation għadhom mhux lesti biex jirbħu titlu. Le, strateġikament it-tim huwa batut ħafna fil-fatt dik naqbel perfettament miegħek.
kien wejn biex ngħidu kemm tgħiżel fuq il-McLaren qabel ma inkomplu kien tmiem il-ġimgħa deludent ħafna, Lando Norris u Oscar Piastri spiċċaw ir-raba' u l-ħames. Forsi ħanetkellmu hekk, wieħed stenna naqra iktar mit-tim tal-McLaren meta tqis l-aħħar momentum li kellna. Jiena onestament, skużani Wayne. Jiena onestament ħsibt li Norris ħajrbaħ it-tellieqa kellu weekend pożittiv, però naħseb il-fatt li għamel ħruġ ħażin. Però mbagħad Antonello rridu ngħidu tajjeb mhux għax jimma Ferraris, però għal-mod kif il-Ferrari lestew it-tellieqa għal tellieqa Austin nemmen illi xorta naħseb xi ħadd mis-sewwieqa ta' Ferrari kien ħajispiċċa fuq quddiem. Rajna wkoll li fl-sprint race ukoll jiġifieri kien hemm battalji bejn Norris u x-xufiera ta' Ferrari illi ġew mirbuħa mix-xufiera ta' Ferrari. Ġifieri naħseb jiena ħadd ma jista' jneħħi mill-mertu tal-Ferrari f'din it-tellieqa. Is-sabiħ ta' dis-sena tal-isportu inti ħatmura tiġrija u ma tkunx taf li mill-aqwa karozza. U fejn naħseb bħajjina qabel ma beda l-weekend stennejt li il-McLaren kellha tkun aqwa karozza bħalma kienet fil-weekends preċedenti. Iżda kont sorpriż bil-pace tal-Ferrari, speċjalment Leclerc fl-ewwel stint li ħarab kompletament. U turi li minn trekka l-oħra qatt ma tista' tgħid minn ħajkun qiegħed l-ewwel. Jiġifieri dak hu s-sabiħ ta' dis-sena, però nemmen li McLaren Norris kellu ċans fejn jieħu naħseb bil-pace Leclerc kien jaqbżu, però naħseb kieku beda tajjeb Norris kellu fejn spiċċa t-tieni, dak imbagħad żball tiegħu u għalhekk nerġa' ngħid li mhuwiex lest biex jirbaħ il-championship Norris laqqas. Mela bħal osservazzjoni qabel ma nagħlqu din il-parti se nsu ftit l-isfel fil-klassifika, ma nistax ma nirrimarkar. It-tellieqa pożittiva illi kellu Liam Lawson fid-debut tiegħu staġjonali mat-tim tal-Inter fejn spiċċa d-disa' u tellieqa oħra eċċellenti illi kellu Franco Colapinto fuq Williams meta spiċċa l-10. Naħseb illi meta taraw dawn is-sewwieqa żgħażagħ illi qegħdin jimpressjonaw fuq u jidħlu fil-punti b'mod regolari mingħajr ma nsemmu wkoll it-tmiem post eċċellenti ta' Hülkenberg u meħan nifukaw naqfu iż-żgħażagħ. Naħseb illi Lawson, Colapinto, rajna wkoll matul l-istaġuni l-Oliver Bearman. Ma rridux inqisu illi hemm sewwieq oħra bħal Piastri li għadu żgħir, imma naħseb illi huwa sinjal illi għall-futur il-Formula wieħed tista' sserraħ rasha. Jien naħseb hija ħasra li pereżempju xufiera bħal Colapinto dom ċans li jispiċċaw bla siġġu u mbagħad għandek il-xi Ocon jew Stroll qegħdin hemmhekk naqa relevanti hemmhekk. Jistedin hemm biex jimlew siġġu. Però li hemm Lawson u Colapinto ġiex drives brillanti oħra Colapinto speċjalment m'għandux jitlef għax jipprova jagħmel minn kollox biex jipprova jsib siġġu għas-sena d-dieħla m'għandux jitlef. U kienet dinja tiġi kruċjali li hemm Lawson li beda mill-aħħar post li 19. Skużani ħabba George Russell li beda mill-pit lane, spiċċa d-disa post, qed jipprova jagħmel minn kollox għax jaf li hemm siġġu miftuħ fir-Red Bull. Alla volja Perez jgħid bil-kuntratt żgur mhuwiex sejf hemmhekk. Le, fil-fatt anki hemm ngħidut li l-ġimgħa d-dieħla fil-Grand Prix tal-Messiku Sergio Perez jista' jħabbarni ser jirtira mill-istaġun. Joseph, taħseb li Lawson huwa lest tal-post fit-tim tar-Red Bull? Ifhimni normalment meta jibdew xufiera dejjem jitilhom ma' tim eżempju Leclerc kien telha ma' Sauber fil-bidu. Jiena naħseb għandu jibda ma' Eżatt. Naħseb għandu jibda ma' dak it-tim ma nemminx li għandu jmur mill-ewwel ma' Red Bull għax jibda bil-mod. Issa kif semma tajjeb Wayne, ħassa li daw it-tfal m'għandhomx post fil-Formula wieħed eżempju jiena x'nammira ħafna fit-tim ta' Ferrari. Charles Leclerc
illi tela mill-Akkademja tal-Ferrari, baqa' tiela. Lando Norris li wkoll kien jista' jeżbal kien fl-Akkademja tal-McLaren minn dejjem. Għandkom l-Oliver Behrman il-sena Oliver Behrman illi din is-sena għalkemm daħal naqra Oliver Behrman ukoll kellu tellieqa tajba ġimgħa l-ewwel 10. U ġifieri dan mar isuq mill-ewwel ma' tim illi għandu ċertu influenza fil-Formula Wieħed. Ġifieri jiena with all the respect. Jiena kif taf Antonello fuq il-Formula 1 jiena mhux nitkellmu spiss, jiena d-deċiżjoni li ħadu Ferrari li jġibu Lewis Hamilton on board qatt ma qbilt magħha. Għaddi ma naqbilx magħha sal-lum. Jekk jista' jkun jiena qbilt li bqa' Sainz, però dan ħadd ma jafx kien hemm jista' jkun illi ma qablux ma' Sainz fuq ċertu dettalji fil-kuntratt għalkemm ma nemminx li kienet ir-raġuni. Però jekk naħseb il-Ferrari kienu ħaspiċċaw b'sit vojt nemmen il-lissit kellu jieħdu Oliver Behrman. Mela, qabel ma nagħlqu din il-biċċa tal-programm, ħansa ħafifa li klassifika tas-sewwieqa fejn issa d-distak tela għal 57 punt bejn Verstappen u Norris, imma bejn Norris u Leclerc issa hemm 18 punt ieħor minn hija sitwazzjoni nistgħu ngħidu stabbli ħafna għal fini tal-klassifika tas-sewwieqa. L-aħħar ħaġa qabel ma nagħlqu din il-biċċa kumment fil-qosor ħafna x'għandna nistennew mill-Grand Prix tal-Messiku li se jkollna nhar il-ħadd li ġej. Joseph li jalaq wejn. Wara dak illi ġara l-bieraħ Antonello l-mod kif Ferrari kontrollaw it-tiġrija u rebħu b'ħafna ħin bejnhom bejn it-timijiet l-oħra ħadd ma jista' jgħid ħajjiġri jew diffiċli tgħid biex wieħed jistenna. Però jekk Red Bull jerġgħu jagħmlu pass lura fl-aħħar rajna li Red Bull għamlet ħafna pass lura mill-bidu tal-istaġun u javvanzaw sew Ferrari, McLaren, u speċjalment jekk il-Ferrari jerġa' jkollhom doppietta oħra, jiena nemmen li sal-aħħar tas-sena ħajkonna kampjonat ferm interessanti. It-tellieqa tal-Messiku normalment mhijiex waħda fli hemm ħafna fejn taqbes, jiġifieri huwa serkit ferm dejjaq minn jista' jeżballu x'hekk. Jiġifieri qed illi naħseb jibda l-ewwel post fit-tellieqa sakemm ma jitlix postu fil-ħruġ. Li għandek hemmhekk li għandek hemmhekk ir-run towards turn 1 hija twila mezz. Allura min jgħidlek ġieli kważi tibda t-tielet milli tibda l-ewwel minħabba l-slipstream. Però jiena naħseb il-fatt li kulħadd jaf ir-rivalità kbira li hemm bejn McLaren u Ferrari nemmen illi waħda mir-raġunijiet li jieħdu gost is-supporters ta' McLaren li jiġu fuq il-Ferrari. Ġifieri nemmen illi l-fatt li l-Ferrari rebħet l-ewwel u t-tieni naħseb McLaren ħadd irranka b'saħħa, ġifieri kulħadd jien naħseb nistenna revenge li jgħidu l-Ingliżi revenge minn naħa tat-tim ta' McLaren. U għajja ngħidu hekk anke hawn Malta u Malta xi ftit tinħass ir-rivalità. Ta' daw iż-żewġ timijiet. Wayne, kumment finali minn ħatijak? Jien ħadd semmi statistika hawnhekk. Fuq previous Grand Prix winners tal-Messiku. 2017 Max Verstappen, 2018 Max Verstappen, 2019 Lewis Hamilton, 2021 Max Verstappen, 2022 Max Verstappen u 2023 Max Verstappen. Jekk minix se żbalja d-dinja l-iktar tellieqa li rebaħ Grand Prix fija l-Olandiż. Jiġifieri minkejja li Red Bull ma tixi kazza li kif fil-bidu tal-istaġun, naħseb il-Grand Prix tal-Amerika u għal-qas Max Verstappen wara pace iktar diċenti milli kienet juri l-aħħar tliela. U li semmejt qabel li Max Verstappen rebaħ 5 minn l-aħħar 6 tliela ġodin il-Grand Prix. Naħseb tolli kemm xejn il-moral u fiduċja fit-tim ta' Red Bull li kapaċi l-pullower tal-liqa tagħhom minn Spanja. Minkejja xorta nemmen il-Ferrari McLaren għandhom il-kart saħjar, però Max Verstappen ġol tal-liqa tal-Messiku huwa b'saħħtu ferm. Qabel ma verament nagħlqu l-aħħar messaġġ li batilna dan kien ċappara huwa li vera li l-osinwar tajjeb imma ma rridux ninsew li Yuki Tsunoda għandu ħafna sponsors miegħu fil-fatt qed nirreferu għal Honda illi qed tippuxja bi
Tsunoda jiġi moti test. Yuki Tsunoda ma jkunx tajjeb ma' tieni driver. M'għandekx ċans nara Yuki Tsunoda second driver. M'hemmx ċans. M'għandux il-karattu biex ikun second driver, taqbidlu wisq. Ifibni fil-verità jiena fil-verità jew Tsunoda jien ma narax ma' timijiet kbar, I'm sorry. Jiena bħalkom mela naħseb li fuq bilna wkoll. Mela, grazzi Wayne tal-li ngħat magħna, issa se mmorru luqa qasira ta' reklami. Lura nibdew il-parti tal-futbol jitħollu suppost magħna wkoll Karl Parnizza Roberto De Brincat għandna diversi temi u għandna diversi argumenti x'naqilgħu dik il-20 minuta li fiha se niddiskutu diversi temi mill-futbol Taljan u futbol Ingliż. Joseph ovvjament se jibqa' magħna. 3 minuti ta' reklami u nerġgħu nitlu lura. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220. Mela, naħdu għabtini parti tal-program botta u risposta fejn issa jnaqdu wkoll magħna Roberto De Brincat u Karl Parnizza u għenet Roberto Karl. Nsellilkom, welcome along. Sellimlek Antonello, nsellem il-bib tagħna li għandna magħna llejla lil Joseph u lil Karl u dawk kollha qed isegwuna bħalma jagħmlu ta' kull ġimgħa. Mela, Karl. Tittix il-mikrofon. Għaxxarat jitfijuli. Buona serata. Nittama li kelkom weekend sabiħ, jien il-weekend tiegħi f'dak li rigwardja futbol kemm lokali kif ukoll barrani kien diżastru.
Għandna ħafna fuq ix nitkellmu għal daqstant nitlob ukoll biex ovvjament ħannu nistudaqsu kollox ma ntawlux ħafna mela. Ħanibdew Unsellem il-kollegi kollha, by the way, u daw kollha li qed jarawna. Buona notte. Tajjeb, mela ħanibdew bit-temi ewlenin li għandna għal din it-tieni parti tal-programm. Kaj, nibdew ftit minuti jiena u inti Inter, Roma Inter, Lautaro Martinez illi jagħti 3 punti importanti l-Inter ġewwa Roma, forsi ftit kummenti minn ħaddejk fuq din il-logħba. Jiena taf kif nitkellem bla kantunieri, bla passjoni u nitkellem dak li hu. Mela. Jiena sewwa anke waqt meta tkellimna waqt il-logħba, iva, Inter huma aħjar minn Roma, għandhom coach aħjar, kieku ġidro ma kienx ħadd għad-dinja imma il-fatt li Inter rebħu ma serqu xejn anzi kien jimmerithom għalfejn. Ir-Roma bid-dovut rispett. Illu ma jkollna center forward dek żmien bħal Dovbik minn żmien Dzeko. Bir-rispett kollu. Mhux ifittxuh. U meta fittxuh inħolqu l-perikoli. Biss jiena nemmen li min ma jbiddilx jagħmel u wasal iż-żmien li kemm Pellegrini, Cristante, Zaleski jiddispjaċini dawk it-tlieta flimkien ma' Celik għalija m'għandhomx ikunu fl-starting 11 ta' Roma. Meta għandek players bħal Lefe li inti infaqt 25 miljun fuq u għandek players oħrajn. Jien il-bieraħ ħassejt nara lil Dybala jinħera flok ikun il-kreattiv tal-logħba, ikun id-distruttur tal-logħba. Mela qed naraw Roma bla pjan, jiddispjaċini li nġab Juriċi aċċuċċat enormi, u mhuwiex coach idoneu għat-tim ta' Roma, speċjalment meta għandek pjazza bħal dik, speċjalment meta kellek nies bħal Conte li kienu liberi. Jiġifieri hemm ħafna xi tgħid fuq topic ta' Roma, il-pjazza ili, it-tim u ħiju, nemmen li xi ħaġa iktar punti kien jixraqilna, imma ħanerġgħu bl-istess sottafa tal-istess sena u bid-dovut rispett. Jiena għalija meta jkollok diriġenza fjakka u qegħdin hemm biss sempliċement biex jagħmlu flus. Alright, għall-inqas jintrigaw b'nies li huma kapaċi u li jifhmu fil-logħba, bir-rispett kollu. Kellna CEO Suloku. X'għamlet? Tajret il-De Rossi, telqet wara rriżenjat, jisa kienet hemm biex tagħmillu vendikazzjoni u x'ġara? Bir-rispett kollu lejn kulħadd. Min jifhem fil-futbol il-bieraħ tara ir-Roma bla pjan. Inkredibbli. Le, mhux toqgħod ngħid għax it-tim tiegħi Roma, jew toqgħod tara il-Cristante u Pellegrini. Jiena għalija Pellegrini dejjem għajtu bieħu qatt ma ġobni. Cristante mhux ħażin, imma għall-lob kif sar illum, orajt, kif diem Mourinho, diemu zanqaw Cristante u Pellegrini, ġifieri jien nemmen li dawn m'għandhomx ikunu mal-starting 11 ta' Roma. U bir-rispett kollu mela dak lob, u ejja għandna Dybala Dovbik, ma tgħidx m'hemmx materjal, imma inti kif tiddisponi mill-materjal, u għandek l-aħjar plejer f'nofs il-ground il-Kone. L-uniku jista' jagħmellek daqsxejn fantażija. Kif taqlaw? Biex tħallihom ishom għandhom xi ċens perpetwu. U għalija parti mill-limma tar-Roma u meħeb Pellegrini u Cristante jiddispjaċini raqbew laqbut għal meta jkun hemm ċerti plejers anke Malta, u mbagħad nitkellmu wara, irabbu laqbut ġotim u bir-rispett kollu. Dawk il-plejers żmien għal kulħadd jgħaddi u għal kulħadd jasal. Allura jien nemmen ir-Roma jekk vera jridu javvanzaw hekk għax diġà bdiet Roma reġgħet bolġ oħra hemm mhux bil-fors. U d-darba m'għandniex għalfejn waħlu fil-proprjetà għax plejers tajbin inġiebu. Imma bir-rispett kollu għaġlu f'De Rossi ġabu coach bir-rispett kollu mhux ħażin imma da fejn kien mhux mal-Verona bir-rispett kollu u ma' tim ieħor li dawn bil-kemm jissemmew. Għax ku tgħid Allegri għalkemm li Allegri personal ma jogħġobnix. Jew ġi Conte
kien ikun għall-inqas idea li tajba li jiġu replaced hemmhekk għalija bir-rispett kollu. Skużani ħan interrompi fuq dan Ma importax. Din hija l-istess ħaġa illi qed jien kif il-Lazio ħabbru l-Baroni. Imma sissa jidher li Baroni miċi tajjeb ħafna, Ġifieri naqbel miegħek illi Juric kien riskju meta stajt ħadd almenu l-tubor illi għall-inqas għandu idea ta' top team. Però ma naħsibx li Juan momentat Juric ġej minn mal-Verona u mat-Torino, Baroni wkoll ġej minn Lecce, ġej minn Antonello, jekk ma jimpurtax, nixtieq nagħmel punt fuq dil ħaġa. Iva Joseph, dejn Karl, ħanfakrek ħaġa, ħammur lura kważi 40 sena lura ħammur. Berlusconi il-sakke kien ġab l-ewwel coach u ma kienx coach u rebaħ l-nuri kollha. Ġifieri. Parma, sant ma kien jabbihom. Eżatt, kien mal-Parma, skużani, kien mal-Parma imma. Zom. Ħan nitkellem xi Ħadd ħaġa. titkellem inti Roberto. Ħan ngħid xi ħaġa jiena. Rajtek ma jimpurtax. Nerġa' nsellem il kulħadd. Mela. Jien l-ewwel ħaġa ħalli nkompli fuq l-argument li semma Karl, all right? Juric mhux ħanejt li huwa coach ħażin. Aktar ma jogħġobniex il-karattru tiegħu mill-aspett tattiku u l-filosofija tiegħu fil-futbol. Però min-naħa l-oħra, il-bieraħ anke bħala ex-coach, ħalli nirreferi li nnifsi bħala ex-coach, li forsi għandi naqra knowledge tattiku u tekniku, jien bqajt imbellaħ kif nara li Roma jattakkaw u fuq wara iħallu plejer wieħed biss. All right? Issa rajt il-filosofija ta' Juric hija simili għal dik ta' Gasperini li kien il-mentor tiegħu. U daw it-tnejn jħobbu jilagħbu all around the pitch 1v1. All right? Però mbagħad, come on, tkun kapaċi tevalwa l-opponents tiegħek min huma. U jekk l-opponents tiegħek għandhom players ta' kwalità aħjar milli għandek inti, ma tistax tibqa' tilgħab bil-filosofija ta' 1v1 kullimkien. Right, jekk tara l-gowl li skurjaw l-Inter, apparti il-froġa li għamel Zalewski, right? Imma jekk tara kull ma kellhom plejer wieħed biss fuq wara jikkaverja d-difiża kollha. U dak huwa żbilanċ totali. Right? Ġifieri it-tieni ħaġa, meta r-Roma keċċew il-De Rossi, li fl-opinjoni tiegħi kienet deċiżjoni maġla ħafna għalkemm naħseb De Rossi mhuwiex coach ta' dak il-livell u rispett leħ, naħseb kienet iktar maġda d-deċiżjoni meta ħadu lilu s-season li għadda, però anyway, forsi dak iż-żmien iridu coach li huwa sinonimu mal-klabb biex forsi jagħti ftit identità għal dak l-istaġun. Però mbagħad, meta inti tmur għal coach ieħor, right, inti trid coach li jqajjimlek id-dressing room, li jaqgħadlek id-dressing room, mhux coach li da kull fejn kien għalkemm kiseb riżultati ta' biex nkun onest. Mal-Verona kiseb riżultati tajbin ħafna. Però mbagħad dejjem jispiċċa bil-kontroversi għax hu bniedem outspoken ħafna u ma jiddejjaqx jikkritika lill-President, lill-Direttur Sportiv, lill-klabb. Jiġifieri jien naħseb li kif qal Karl, ħanibdew minn hekk biex klabb ikun wieħed rebbieħ, apart il-players u l-coach, jgħid kollu diriġenza. Alright, li tkun ta' livell. Jiena ħantikom eżempju bil-Juventus pereżempju. Meta l-Juventus waqgħu Serje B, alright, kellhom l-Alessio Secco u l-Blank. Żewġ tnejn min-nies li fil-futbol ma jifhmux, imma jifhmu fil-finanzi u kif ħajġġeneraw ir-revenue. Meta l-Juventus mbagħad ġabu l-Marotta li huwa bniedem espert fil-futbol, kulħadd jaf x'riżultati kisbu l-Juventus. U l-istess ħaġa issa, right, meta kellhom il-Paratici u issa ġabu l-Ġuntoli. Right, issa fuq il-punt li qal Joseph ta' Sakki, jiena
b'kull rispett jiġifieri u rajt ħafna dokumentarji, rajt ħafna fuq il-Mago di Fusignone u dal-affarijiet jiena b'kull rispett. Rajt. Min Sakki jgħid li huwa coach tajjeb, għalija ma jifhimx fil-futbol u ħajt għalfejn. Da il-karriera tiegħu da għamel sentejn. Għamel sentejn mal-Milan fejn rebaħ kollox, però mbagħad mar fejn mar kien falliment. Da kien lucky li meta mar mal-Milan kellu l-aqwa players li kienu fid-dinja. U dirigent. Ara min kellu dirigent. Sorry, għatlek hekk. Galliano Berlusconi. Xejn ma kellu l-Galliani. Imma però minuta waħda minuta. Joseph, għan speċjal argument. Sorry, tħaltlek jien, Rob, bit-tortija. Ma jimpurtax, però jien biex ngħid kollox, mhux ħanejt li Sakki ma kellux mertu, kellu mertu kbir għas-suċċess li kisbu l-Milan f'dawk is-sentej għax l-istil ta' futbol, il futbol li beda jilgħab bih il-Milan u ġabu fil-klabb, right? Però coach tajjeb ikun tajjeb along the years, mhux jagħmel sentej għax ikollok l-aqwa players li hawn fid-dinja fil-mument u tirbaħ bihom meta mar mal-Atletico Madrid, meta reġa' ġie lura mal-Milan u biex ngħidu kollox meta ġie lura mal-Milan xorta kellu skwadra b'saħħitha x'għamel? Xejn, flop. Jiena ħanejdlek, jiena anke dil-ħaġa tisimgħu jitkellem, jikkummenta fuq it-television u jikkritika coaches oħra, darba minnhom kellu xi jgħid ma' Allegri u daqek b'ton veru pastas, għallu intaf li jiena rbaħ darbtejn ta' Champions, għal speċi qisu skużi xi Alla għax rebaħet ta' Champions darbtejn, jiena b'kull rispett. Right, Sakki anke man-Nazzjonal, kieku ma kienx il-fortuna u l-gow ta' Baġġo fl-aħħar minuta ma' Niġerja kien ħajkun l-iktar coach flop li qatt kellhom it-Taljani fil-World Cup. Mbagħad wara dik il-logħba beda jġieħ kollox tajjeb. Right, ġifieri jiena lija Sakki mhuwiex il-coach li jgħidu li hu coach tajjeb pereżempju Capello. Right, mar Roma, tim bħalma Karlu huwa supporter tagħhom rari jirbħu l-lig u rebaħhom il-lig wara ħafna snin. Dak coach tajjeb. Right, ġifieri, alright, Sakki ma kien jaf ħadd għax kien mal-Parma, veru. Right, però anke tisma' pereżempju Van Basten ma m'għandur xi relazzjoni ta' xejn miegħu. Fimni, jekk jiena l-istorja tal-Milan, bażikament kif qed tgħid inti Van Basten kien qudiem Berlusconi u Galliani u kien qalhom jew jien jew hu. Jiġifieri. Eżatt. Le, però isma' Roberto, però alright, forsi mhux qed ngħidlek mhux qed minnu, però dan tinsiex fis-senter li jagħmel mal-Milan kellu l-materjal u użah tajjeb biex rebaħ Jiena xed, ngħidlek, il-Gullit, il-Van Basten u r-Rijkaard u rridhom, speċjalment ir-Rijkaard ħadd ma kien jaf bih, dak mal-Sporting li żmien kien jilgħab u kien kellu l-intwizzjoni li qed isma' jnarid dak il-plejer f'nofs il-ground, jiġifieri li hu tiegħu. Imma mbagħad ismani, ikollok Baresi, Maldini, Costa Curta, Tassotti, Ancelotti u rridhom għand ir-Roma biex ngħidu kollox. Donadoni, l-aqwa winger li kien hemm f'dak iż-żmien. Alright, u mbagħad biex ngħidu kollox, kellek il-Lucky Charms, Virdis, Massaro, Galli, daw kollha kienu Lucky Charms tat-tim. Ġifieri ejn niddiskutu il-fatwalità. Jien mhux ħanejdlek li Sakki huwa coach ħażin, imma mhuwiex il-ġerki li jiddeskrivuh. U jitkellmu wkoll kellek inti. Kellek il-Berlusconi, President Coach. Mhux Buffu bħal De Laurentiis, coach ukoll għalija, plus Galliani. Ġifieri daw kienu triade. Mhux hekk. Kien hemm ukoll Brajda. Ġifieri kien hemm diriġenza tajba, però mbagħad kien hemm ħaġa oħra. Berlusconi, jekk inti għandek xi ħaġa, eżempju, ħażdej jena ġibu sabiħ hekk Berlusconi kien tal-qalb, ġifieri dak u l-marietu li jelbħu l-Milan. Berlusconi dak kien l-antijaw li rebbaħ il-Milan. Ma nixtieqx ninstema' pastas xi arroganti għax fil-fatt minix. Imma inti ċertu timijiet u hawnhekk Roberto jista' jitkellem iktar minni bħal esperjenza ta' coach. Il-plejers titfaħħom hemm u jimxu waħedhom. Di bħal meta jkollok
Jien nħobb inġib eżempju web coach. Mela għandek il-year 6A. Sewwa, ħanqabbilhom ma' teacher il-coach jien. Mela għandek il-year 6A. Titfalhom x'titfalhom affarijiet qudiemhom jikluh. Imbagħad għandek is-6D. Qed tifhem x'qed ngħidlek? Inti il-kapaċità ta' vera coach tajjeb tidħol. Meta inti għandek is-6D dak it-tim li ma jafx xem m'hemmx dik l-amalgameta u tibda tiltaqa'. Pereżempju jien bħalissa I impressed positively Barney Slot. I impressed positively. Iġifieri, all right, dan sab it-tajjeb li ħalla Klopp. Sab is-sodda miżruri. Imma qed jagħmel suċċess. Fatt ukoll biex niġu għat-topic li jmiss Liverpool rebħa ta' 2-1 fuq Chelsea u hekk komplew żommu postom klassifika. Kajn. Ma Antonello, jekk nistgħu nabdu fuq dal-argument u anke dak li qed jgħid Karl. Għalfejn il-coach ġdid tal-Liverpool qed jikseb dawn ir-riżultati. Għax kien bravu u wettaq kontinwazzjoni ma' dak li tiġa kien hemm. Kemm il-darba kien hemm coach rebbieħ u jispiċċa jinnaf jirtira jew jiddeċidi li jibdel il-klabb u l-klabb jaħtar coach ieħor u da anka pika jiddeċidi li jibdel il-formation, jibdel il-mentalità u kollox. X'jiġri? Jispiċċa jkun flop. Right, jiġri coach intelligenti, ħanajlek, biex tkun coach rebbieħ, l-ewwel ħaġa li tkun persuna intelligenti. Right, ma tistax tkun rispett, tkun ignorant u tippretendi li ħadd irbaħ. U coach intelligenti jibni fuq dak li jsir tajjeb. Right, jiena l-aħħar darba semmejt il-klaff li jiena nqisu qed mill-idolu tiegħi bħala managers. Pereżempju dan meta mar mal-Leeds. Rrid jneħħi kollox bil-ritratti kollox tal-manager li kien qabel ta' Don Rivi. Kollox rrid jneħħi. Laqqas dam xaru nofs hemmhekk. Pereżempju, jien nikkritika ħafna l-Allegri, però Allegri meta ħa post Conte kellu l-intelligenza li għall-bidu jimxi fuq dak li kienet jaħdem fuq Conte. U mbagħad biż-żmien bidel u l-coach tal-Liverpool dik waħda mill-affarijiet li naħseb kulħadd għandu juri apprezzament speċjalment is-supporters tal-Liverpool għal dak li tiwettaq s'issa. Min-naħa l-oħra jekk ħaniddiskutu fuq din logħba, ovvjament Chelsea kulħadd jaf tim dejjem ibidlu, manager kull sena differenti, ovvjament dis-sena għamlu gamble Maresca li ovvjament tagħti rridu naraw kemm ħajkun ta' livell, għalkemm naħseb li huwa manager promettenti, però naħseb kien għadu kmieni wisq biex imur f'dak it-tip ta' ambjent, kien aktar ikun ideali għalih kieku mar ma' xi Tottenham pereżempju li forsi kellhom iktar m'għandhomx dik it-turbulenza interna għax iċ-Chelsea ovvjament l-ewwel tittirranġa dressing room u naħseb dik kienet xi ħaġa missjoni kważi impossibbli għalih. Però l-inqod naħseb qed jagħmel xogħol tajjeb. Però naħseb jekk wieħed iħares lejn futbol Ingliż biex anke nallaċċa fid-diskussjoni, naħseb Liverpool s'issa kienu l-iktar tim konsistenti, l-iktar tim li ovvjament qed juri logħob interessanti. Manchester City mhux qed narahom dak it-tim formidabbli bħalma mdorrijin narawhom. U ovvjament l-Arsenal huma enigma li filli tgħid daw iva ħajkunu hemm meta kienu ftit sekondi l-bot mill-Liverpool Manchester City u filli ovvjament jispiċċaw fallu l-punti. Mela, letteralment minuta li il-ħin qed jafas ma għandna l-mistednin ta' tliet parti tal-programm qegħdin jistennew minuta kull biex nitkellmu fuq il-purini arbitrali li rajna fit-tmiem il-ġimgħa l-Italja, l-Ingilterra, Malta, tappiġa sħiħa. Minuta kull wieħed għan immorru reklami għaliex wasalna biex ndaħlu l-mistednin l-oħra. Il-ħin tiegħi ħanċedih il-Magrin, forsi jgħidilna x'ċar eżattu fuq Milan u Udinese. Le, jiena basikament Milan u Udinese. Jiena min qed jgħid il-gow kien imħassar għal xejn, jiddispjaċini ma naqbilx miegħu. Jekk tgħidlek kien hemm millimetru offside ngħidlek għandek raġun.
Però s-sena l-oħra il-Milan ma' Sassuolo kien ħassilhom ġiex goals hekk. Issa mhux għax il-Milan imma kien hemm min b'rispett kollu qal illi r-raġuni kienet għax ħabba biex jgħin il-Milan, mentri mhux il-każ għax rawh bil-VAR. Jiġifieri dan. Però ħaġa oħra li ħadd ma semma kienet il-ħamra li fl-opinjoni tax-xejn li laqala Reinders. Jiena ma rajt ma kien hemm l-ebda kuntatt minn naħa ta' Reinders, ma kien hemm l-ebda intenzjoni li jagħmillu l-fawl. Prova jevita l-play jista' jkollu missu ftit, però mbagħad il-play tal-Udinese ħaddem moħħu u waqa' u Reinders nagħta l-ħamra, però ma kien hemm l-ebda tip ta' fawl. Ħaġa oħra kienet li ħadd ma semma kienet ir-rifsa fuq Chukwueze kontra Torino. K'eżempju kien hemm plejer li rifes il-Turam għala ħamra. U hekk kellu jkun ta' ġifieri il-Chukwueze. Fuq ta' Chukwueze ħadd ma ta' ħamra u ħadd ma qal xejn. Ġifieri, imma jekk nieħdu l-gowl kien millimetru kienet offside di freh kellu barra. Issa r-regola ġdida hija dik li hi. Mentri fil-verità kien hemm oħra li għalija n-Napli ingħataw penalty għal xi għaxna li ma kienx penalty ta' xejn u nemmen illi l-Empoli taw kedda lin-Napli. Mentri wkoll Juventus naħseb rebħu mod meritatament għalkemm batew ħafna biex skurjaw b'10 minn nies. Nemmen li hemmhekk komplejna naraw dak li jiena ngħidu żmien li Juventus qegħdin batuti fl-attakk. U jiena naħseb però Roma ma rajthomx li kienu ħażin sa barra l-bieraħ u tajjeb ukoll ngħidu li l-gowl tal-Inter ġie minn żball fid-difiża tar-Roma. Ġifieri naħseb on the whole kienu kkonċentrati però kif qal tajjeb kan nemmen li kien hemm mumenti li kienu bla idejat. Roberto, il-pudini arbitrali li rajna anki fl-logħbiet bħal Wolves Manchester City, il-parti ta' ritanna x-xahar ukoll batu wkoll video fuq il-gowl tal-Gżira li kien regolari. Naħseb dal-weekend referi sa x'huwa. Fil-qosor ħanajdlek ton. Il-pudini kienu għadhom u ħajibqgħu parti mill-futbol. L-orrief li għandna ġol Iżvizzera rajt ħolqu dal-Madonna VAR biex minn għalihom jeqirdu l-pudini u l-pudini kienu għadhom u ħajibqgħu isiru. Rajt Ġabuhom iktar vili. Sorry, Rob, ġabuhom iktar vili. L-ar ħaġa li għamlu hija li bil-VAR, apparti li l-pudini kif qed xorta baqgħu isiru, erdu is-sabiħ tal-futbol. Għax illum tim jiskurja, irid joqgħod jistenna jekk ir-referi għax ħajamillhom ċub u offside jew foul. Rajt, ġifieri din ħaġa li ħasbu daw li għax ħajamlu l-VAR ħajqirdu l-iżball uman, l-iżball uman xorta baqa' jsir għalfejn. Għax kollox huwa suġġett ta' interpretazzjoni. U jekk ħajkollok wieħed referi li qiegħed mal-VAR u ħajinterpreta r-regolament mod, il-logħba ta' wara kapaċi jkun hemm l-istess episodju ikollok persuna differenti u jinterpreta b'mod differenti. U d-deċiżjoni finali tkun differenti minn ta' ġimgħa qabel. Minn allura ma solvew xejn. Erdu l-futbol bit-teknoloġija x'minn għalihom ħajsolvu l-problemi u l-problemi hemm baqgħu u hemm ħajbqgħu. Mela, grazzi Roberto, grazzi Karl u grazzi wkoll Joseph illi issa ser jħallina immorru għal waqfa qasira ta' reklami kif nidħlu lura li tisfutu l-logħba kbira li kellna fuq il-ġimgħa mill-kampjonat is-60 Sports Premier bejn Birkir Karl u Ħamrun. Aw magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni
jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220. Merħba t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa ma' Roberto u ma' Karli naqbu magħna Jamie Borg, il-team manager ta' Birkirkara u Viktor Kassar, il-kapa relazzjonijiet internazzjonali ta' Ħamrun Spartans fejn flimkien magħhom ħanitkellmu fuq il-logħba Birkirkara Ħamrun ta' sib li għadda fejn fiha rajna l-Birkirkara tirbaħ bl-iskor ta' 3-2. L-ewwel nett qabel xejn fakkarkom ukoll li jitkellem fuq din il-logħba wkoll għandna sezzjoni ta' kumenti miftuħa fejn li tintervjenu u tgħidu tagħkom. Mela qabel xejn Jamie u Viktor merħba fil-programm u skużaw il-forsi tawwalna naqraha il-ħin imma issa għandna 20-25 minuta flimkien biex nkunu nistgħu niddiskutu din il-logħba u temi oħra. Qabel xejn, nuħu l-ewwel kummenti min-naħa tagħkom mod ġenerali fuq din il-logħba. Jamie, tista' tibda int. Nsellimlek u nsellem il-minit jarana. Kif qed tajjeb inti naħseb kienet wirja eċċezzjonali min-naħa tagħna. Nafu li labna ma' tim b'saħħtu, ovvjament nafu li l-Ħamrun ma kinux fl-aqwa forza tagħhom għal fatt li kellhom l-injuries tagħhom li naħseb jiena taħfetwa ħafna, però ma nneħħi xejn mill-mertu tal-ewwel 11 li labu għax naħseb li kienet logħba kumbattuta. Bdejna b'tela, ġie l-penalti, ovvjament konna minn taħt, però orejna reaction li din logħba kienet tfisser ħafna. Ovvjament skurjajna, ġibna draw, serġajna skurjajna, ovvjament wasal it-tielet goal biex imbagħad ikolli ngħid li Ħamrun ma kienu jisirqu xejn li kieku ġabu draw għax fl-aħħar 20 minuta tal-partita waqajna lura u ovvjament ġiet tinħass ħafna l-pressjoni ħabba li waqajna lura daqsxejn mhux ħażin. Allora, mela, l-għonet insellem il-kulħadd ikun minnu preżenti ma jismana. Ovvjament rebaħ l-aqwa tim fil-ġurnata, Birkirkara kienu rebbieħa meritati tal-partita.
Kieku kelli nagħmel analiżi tal-partita nara li kien hemm 3 turning points fil-partita. L-ewwel turning point kien meta weġġa' Sven Xerri, mela meta inti ma rridx noqgħod insib skużi bl-injuries għax ovvjament kulħadd ikollu injuries tiegħu, ma meta diġà għandek żewġ defenders bħal Marcellino u Steve Borch li ma tistax tilagħbu. U s-sostitut tagħhom li qed ikollu performances tajba ħafna iweġġalek ukoll, spiċċajna mhux talli li kellna nibdu l-Sven, imma spiċċajna bi 3 difensuri xellugin mill-erba' ta' wara u da xi forma oħra żbilanċja lit-tim. Dan sempliċement biex kif nabad ngħid, mhux niġġustifika, imma effettwa l-andament tal-logħba. It-tieni ħaġa naħseb jiena kienet fit-42 minuta meta il-gow ta' Birkirkara li kien ħaqhom ovvjament jiskurjaw għaliex kellhom diversi chances imma ġi minn imbuttatura ċara ta' għax smajt kumment li fuq programm ieħor li Satarjano elimina il-Pirsa. Jista' jkun ukoll veru u forsi l-impetu ta' Satarjano kien determinanti fil-partita, naqblu kulħadd. Imma ovvjament parti mill-impetu kien din l-imbuttatura li minna sar gow. It-tielet turning point għalija fil-partita kien suppost favur il-Ħamrun. U ma ġara hekk għaliex weġġa Coppola. Hemmhekk il-Ħamrun ħassew li setgħu jerġgħu jidħlu fil-logħba għaliex Coppola huwa kolonna, letteralment kolonna, mill-persuna tiegħu mill-kapaċità tiegħu, imma ġiex minuti wara Birkirkara skuraw tielet gow sabiħ ħafna, imma ovvjament kien ħarakiri min-naħa tal-Ħamrun li plejer jiġri 60 metru bil-ballun u ovvjament ma konniex kapaċi aħna inwaqfuh b'ebda mod. Dawn huma analiżi b'mod ġenerali. Nerġa' nispiċċa kif bdejt, da ma jnaqqas mill-mertu ta' Birkirkara għaliex fil-ġurnata l-aħjar tim rebaħ. Jamie, semmejna l-Alex Satarjano li għamel doppjetta u bla dubju kien l-aqwa plejer tal-logħba. Ekku, naħseb dis-sena Satarjano huwa plejer kompletament differenti minn kif rajnieh is-season li għadda, mhux għax is-season li għadda kien plejer ħażin, però naħseb dis-sena qed juri iktar konfidenza, qed juri iktar grinta, nemmen li t-tim qed jgħin ħafna wkoll, però kif ittejt tajjeb inti dis-sena Satarjano huwa leader fil-ground, il-work rate tiegħu hija inkredibbli. Ovvjament jalla nibqgħu naraw kif qed naraw, għax ovvjament qed tina pjaċir u ovvjament qed jgħinna nġibu dak li nixtiequ aħna. Ovvjament nisperaw li jibqa' sejjer kif inhu sejjer. Mela, Karl, Roberto, l-ewwel kummenti domandi tagħhom għall-mistednin tagħna fuq din il-logħba qabel ma nkomplu bil-punti li għandijin. Karl, nibda jien? Ejja. Mela, jien ovvjament ngħid proset lil Jamie u ovvjament lill-klabb ta' Birkirkara għax naħseb dis-sena ikollhom staġun favolus bir-riżultati li qed jiksbu. Min-naħa l-oħra xtaqt nistaqsi lill-ħabib tiegħi Viktor minn hawn insellimlu. Sellimlek. Ħamrun qegħdin 11 punt il-bot mill-quċċetta tal-klassifika. Ovvjament. Sewa. X'inhuwa? Sewa. Ovvjament għal-tim li huwa champion preżenti naħseb jista' jitqies bħala falliment. Hemm xi lok li issir xi bidla fl-istaff tekniku wara r-riżultati? Mela, falliment tista' tiġġudikah l-aħħar tal-istaġun. Mhuwiex fi kwart tal-istaġun bħalissa qegħdin aħna fi kwart tal-istaġun. Ovvjament maħniex sodisfatti bil-pożizzjoni li qegħdin fiha, imma bħalissa hemm bżonn ta' kalma, hemm bżonn ta' momenti ta' riflessjoni u ovvjament żewġ raġunijiet għaliex il-Ħamrun jistgħu jirranġaw l-istaġun huwa l-ewwel nett li hemm it-transfer window ta' Jannar li dis-sena hija importanti iżjed mill-snin oħrajn. Għaliex niġi għat-tieni raġuni
għaliex kif inhu il-format tal-kampjonat. Birkirkara qed jiġru l-ewwel round, imma bil-format kif inhu, jekk taraw ir-regolamenti sew, Birkirkara jekk itellaw jerpu l-logħbiet kollha li baqalhom tal-ewwel round u jiġu t-tieni fit-tieni round, jistgħu anke ma jsifrux. Mhux ma jirbħux il-kampjonat, jistgħu anke ma jsifrux. Ħafna min-nies qed jinjoraw dan il-format fals li tħanna lih bla ħsieb, anzi niskuża ruħi, mhux bla ħsieb, dal-format sar bi ħsieb. Imma min għamlu bi ħsieb probabbli se jkun qed ibagħt il-konsegwenzi. Viktor, jekk nista' nżid inti orajt qed tgħid li jkun falliment fl-aħħar tal-istaġun. Però naħseb jien anke mill-esperjenza tiegħi bħala coach fi clubs differenti u anke minn dak li naraw fix-xena internazzjonali, naħseb klabb li jkollu ċertu ambizzjoni jekk ikun il-bogħod milli jilħaq dawn l-ambizzjonijiet, naħseb hemmhekk tkun evidenti li jkun hemm bżonn bidla fl-istaff tekniku. Issa ovvjament il-format tal-lig Malti huwa kif inhu, kif qed inti, ġifieri minn Jannar ħajrġa' jibda kampjonat ġdid. Però jiena naħseb li għal tim champion tal-kampjonat li jinsab f'dis-sitwazzjoni u anke ir-riżultat miksub fil-kompetizzjoni Ewropej, naħseb li huwa ovvju li xi ħaġa missejra tajjeb, huwa ovvju li dak li nbena l-istaġun li għadda intilef. Allura jiena bil-fors nistaqsi jekk il-coach preżenti jinsab f'diskussjoni intom bħala amministrazzjoni tal-klabb u toħodniex kontrija ġifieri, però jekk l-affarijiet jibqgħu sejrin kif huma u ma jkunx hemm bidla, naħseb hemmhekk tkunu qed tistiednu il-falliment li semmejt għalih l-ewwel li għamilt referenza li inti fl-aħħar tal-istaġun. U naħseb ħambrum bil-mod kif ovvjament bnew f'dawn l-aħħar snin li ma jkunux pereżempju fl-Ewropa li hija possibilità bir-riżultati li jinkisbu, naħseb hemmhekk il-falliment ikun ħafna ikbar milli sempliċiment ma jirbux jerġgħu il-kampjonat. L-ewwel nett, l-ewwel ħaġa li għad jiena hemm bżonn ta' kalma. Ġifieri ma taġġilx għax jekk taġġel kapaċi tiżbalja u għaldaqstant il-Ħamrun naħseb jiena mhux naħseb ċert li ħanaħdmu bil-għaqal biex nirranġaw is-sitwazzjoni, ovvjament mhuwiex is-sitwazzjoni xtaqna fil-bidu tal-istaġun. Biss jekk nitkellmu fuq fallimenti, aħna f'dawn l-aħħar 4 snin erbaħna 3 kampjonati, jiġifieri li tkun għadek considered li jekk tiġġiet għall-kampjonat wara li erbaħt 3 kampjonati f'4 snin, huwa unur għalina li huwa the team to beat il-Ħamrun. Barra minn hekk, fis-sajf, konsegwenza wkoll tal-mod kif ġie ppjanat dal-kampjonat, il-Ħamrun għamlu il-homework tagħhom u tara wkoll li inti titqassam l-istaġun b'mod forsi aktar intelligenti. Dana ma jneħħi xejn mill-mertu tal-klabs li qegħdin, ovvjament l-istaġun formidabbli li għandhom Birkirkara bħalissa u anki l-Furjana u s-Sliema, imma kif għadd il-falliment jiġġudikaw fl-aħħar tal-istaġun. Mela, nista' nsaqsi xi ħaġa jiena. Mela. Ija, lejlek il-pura verità ra, qatt naħseb ftit fuq li għal il-ħabib tagħna Viktor tal-Ħamrun. Issa, ma nafx jekk fimx sewwa jiena, jew forsi anke inti iktar tista' telabora. Imma milli ħadtek jiena, issa dejjem jekk qiegħdaw jien uman, naf nisbalja, niskuża ruħi, biss. Huwa sew isni fimtek li dal-kampjonat il-format tiegħu speċjalment sar biex jagħmel dan il-Ħamrun, jien hekk ħadta. Jekk ma fimtikx hekk, skużani, għax hekk ħadtek qisek, ħadtek bdiex ngħidlek il-pura verità. Biss. Nista' nirrispondik mill-ewwel. Ma mhix problema. Aħna kien l-iktar tim voċiferu kontra dan il-format. Okay? Għaliex rajna li min jerbaħ dal-kampjonat, jekk ma jerbaħx l-ewwel u t-tieni round, ovvjament, iż-żewġ kampjonati ngħidlek, jista'
jerbħu tim li ma ħaqqux. Jista' jerbħu tim li jġib inqas punti minn ħadd ieħor, aħna konna ngergru miqsim ta' punti, jista' terbaħ il-kampjonat f'partita waħda, jista' jerbħu tim li fl-ewwel round għadda lit-tim ieħor b'10 punti u dak li qiegħed 10 punti warah, it-tieni round jieħu l-lig. Jiġifieri hemm ħafna u dan mhux se noqgħod nispjega jiena għaw biżżejjed nies li kapaċi jispjegawh, hemm regolamenti tal-MFA, Section 7 Rules Governing Competitions u qed jista' jara il-mod kif se jintraba dal-kampjonat. Jalla jarbħu minn ħaqqu. Huwa bħalissa pereżempju l-aħjar tim huwa Birkirkara. U nħoss li jibqgħu sejrin hekk ikun xi ħaġa falsa jekk ma jibqgħux Birkirkara. Jiena nemmen. Kemm inżid xi ħaġa please, nistantonello. Important Jamie hux. Perswas li Sanidani kien supporter tal-Hibs u dak is-supporter li x'inhu abjat iswed. Biss ifimni. Naħseb li l-Ħamrun u li anke fil-Marcel personali ġifieri un uomo di calcio bil-Malti ġifieri u jaf x'inhu jagħmel ir-raġel. Jien nemmen li huwa vale la pena li inti tinvesti ċerti ammont meta dal-investiment jaf ħejġik butir. Ekki. Naħseb li jien f'Jannar perswas, tas kemm jien perswas li qegħdin aħna l-ħamsa nitkellmu hawn li l-Ħamrun sa jagħmlu dak l-investimenti neċessarji biex il-trofew jerġa' jidħol strada reali. Il-kampjonat sissa rivelazzjoni sabiħa hija Birkirkara konferma Sliema għax Sliema mhumiex ġodda ġifieri issa dan huwa t-tieni staġun li ġew Premier u qegħdin hemm, pereżempju jien diżappuntat ħafna bħala supporter tal-Hibs, skużani dħaltilkom fuq dil-logħba. Il-Hibs nerbħu l-Ħamrun u nitilfu mal-Mosta bwirja medjokri. Mhux se nħallat il-logħba pereżempju ħadd pjaċir ħafna l-logħba Ħamrun Birkirkara u jekk ma kienx hemm xejn pożittiv għal Ħamrun, fil-fatt anke meta tkellimni jien d-direttur tal-programm Antonello, qedlu kemm ħadd pjaċir li daħal dak is-sostitut iż-żgħira tal-Ħamrun, skużani għax jiena l-ismijiet u l-kunjomijiet. Xejn attar. Ħadd pjaċir dik it was nota pożittiva jinħobb li meta nara fl-ixkun ma ngħidx nofsu vojt imma għandi nofsu mimli. Allura f'dik il-nota kienet nota li hija pożittiva u sabiħa li dak it-tifel Malti sewwa ta' nif ġdid lill-logħba u setet il-logħba setet naħseb dejjem opinjoni tiegħi dawn il-Ħamrun ġabu drop għalkemm Birkirkara kienu superlattivi, ġifieri kienu tajbu ukoll li aħna flok Coppola daħal tifel ukoll li huwa Nathan Cross li fl-opinjoni tiegħi kien kellu partita tajba ħafna, però dawn affarijiet li jiġru l-injuries kif qed qabel Ħamrun konna nafu li għandhom ċertu injuries, ovvjament players importanti għal Ħamrun, però daw l-injuries ħajġru l-kulħadd, illum aħna għadhuma ġifieri dak u l-futbol. Ovvjament Alessandro Coppola was probably jitlef daw il-ġiex lobbiet anka 3 lobbiet li ġejjin minn informazzjoni li għandna jalla le, però għandna nagħmlu xi testijiet. Ovvjament nemmnu f'Nejtin u f'minu fil-pożizzjoni tiegħu u ovvjament il-coach jara minnu l-aħjar on the day biex ikun mal-ewwel 11. Jien ħanaqbad fuq dan il-punt li qajjem Karlu, nibda ħanibda bik Jamie biex ukoll intom naqgħod spazju tgħid tiegħek fuq diversi argumenti qabel ma naqra l-mezz li rċevejna wkoll. Mela, semmejna l-Sven Sherry, semmejna Nathan Cross, semmejna l-Xejsin Attard. Kemm isaħħa l-argument dan il-bżonn ta' dawn iż-żgħażagħ li jgħidu xi ħut li vera li hemm ir-regola ta' tmien barranin, imma jekk players żagħżugħ Malti juri li hu ta' talent u li hu ta' potenzjal, anki hu jista' jkollu ċans fil-kampjonat Premier. Le, ekku, smani, nieħu mill-klabb tagħna naħseb Birkirkara huwa wieħed mill-iktar klabb li għandna tfal
li ovvjament nilagħbu tfal u nagħtu ċans. Ovvjament mhijiex faċli għax il-barranin li ġew illum huma fl-opinjoni tiegħi ħanieħu minnha dis-sena il-barranin li hemm huma kollha insertaw. Jista' jkun ġieli ġib barranin li fuq is-CV tagħhom jew li tkun rajt ikunu ċertu livell u ovvjament fil-lig ikunu inqas mill-plejers li jkollok u inqas mill-Maltin. Dis-sena hemm livell ta' barranin tajbin ħafna, però nerġa' ngħid fil-każ tagħna nużaw ħafna l-plejers Maltin fejn jitlu żgħar. Nsemmilek il-Nil, nsemmilek il-Cross, nsemmilek il-Caden Fenech li s-sena l-oħra kienu ukoll instrumentali ġifieri. Naħseb Birkirkara fil-każ ta' Maltin huwa wieħed mill-klabs li jemmen fil-Maltin u jiena dejjem qedta jekk Malti jkun tajjeb jilgħab dejjem. Ġifieri dik opinjoni tiegħi ovvjament min ma jaqbilx mal-barranin u hemm min jaqbel jien fl-opinjoni tiegħi ma tagħmilx differenza. Nemmen li jekk inti tajjeb biżżejjed int kapaċi tieħu post kulħadd għax wara kollox billi tkun Malti jew tkun barrani it-tnejn plejers tal-futbol ġifieri fl-opinjoni tiegħi minnu l-aqwa ħajlab. Mela, għandna messaġġ minn Brady Muġejja fejn qed jgħidilna Birkirkara għandhom barranin tajbin ħafna. L-aqwa gowla tal-kampjonat sa issa u għadu għed mill-aqwa barranin li kellhom il-mexxa s-sena l-oħra. Barra minn hekk għandhom Maltin ta' stoppa, l-ewwel post huwa well deserved. Ma nafx forsi twieġeb dan is-segwaċi qabel ma naraw il-messaġġ li għandna għal Li qal kollu minnu, però ma rridux noqogħdu nħarsu għax aħna l-ewwel post jew għax inna seba' logħbiet ma nitilfu għamilna xi ħaġa kbira. Kif qal Viktor il-kampjonat huwa twil, xi ħaġa pożittiva hemm żgur fit-tim għax turi biċ-ċar, però nżommu saqajna mal-art baqa' ħafna għadna ma rbaħna assolutament xejn. It-tragward tagħna kien li niġu mal-ewwel sitta, ovvjament issa il-mira tagħna li lħaqna l-ewwel sitta huwa li nitlu f'post fl-Ewropa. Ovvjament jekk il-logħob jibqa' jippermetti ovvjament jiġu r-riżultati. Nkun giddib naħseb li ngħidlek li ma nixtiequx li niġġieldu għal-lig, però fil-verità aħna ma bdejniex l-istaġun nimmiraw li ħanerdu l-lig. Dejjem ħaresna biex nikkompetu fl-Ewropa għax għamilna rixa fil-kbira, anke kemm technical staff u kemm kif ukoll players. Ġifieri it-tragward ta' Birkirkara sewwa li jsib post fl-Ewropa, ovvjament jalla jibqgħu ġejjin ir-riżultati u nimxu minn hemm, ġifieri issa naraw. Minnaħa l-oħra Viktor għandi dan il-messaġġ għalik minn Mr. Brady Muġejja. Fil-maltempu fil-Bnazzi lil Viktor Tarahem. Nisbħal Viktor jgħinu biex il-kampjonat imur għal-qudiem. Proset tal-programm Hamrun Champions pressjoni fuqhom u saru bitli radikali fl-skwadra. Affarijiet illi ġieli draw fil-passat sa dan tal-tliet kajn nistennew li jerġa' jidħol Viktor. Le, xtaqt nirringrazzja lil dan il-spettatur. Fil-Maltemp fil-Bnazzi, il-futbol kollu Maltemp u ġili l-Bnazzi. Jekk inti titlaq fil-Maltemp, mela ma ħaqekx tkun hemm meta jkun il-Bnazzi. Imma xtaqt ngħid fuq iż-żgħażagħ u naqbel ħafna ma laqal Jamie. Il-Ħamrun illum qed insemmu Sven Xerri u lil Xejżin Attard. Nixtieq nfakkar li għandna mislufin fil-Premier Division il-Nikolaj Mikallef u Mattias Debono li qegħdin sentejn ilhom man-naxxar u lil Sven u lil Xejżin aħna slifnihom sentejn ukoll biex jilagħbu fil-Premier u fil-Challenge League biex jiffurmaw lilhom infushom. Jiena nħoss li il-żgħażagħ għandhom fejn jilagħbu imma ma tistax ma jkollokx bilanċ fit-tim. Irid ikollok ċertu esperjenza, irid ikollok barranin ukoll ta' kwalità. Ġifieri iż-żgħażagħ iva hemm posthom fit-tim imma jrid ikunu parti minn struttura bilanċjata. Mela, domanda finali minn għandi u kumment minn għand Roberto biex ukoll nagħlqu il-programm. Mela, anzi, Roberto, forse għandek domanda tistaqsi l-segwati. Anzi, l-ġejnu l-Viktor, qabel ma... Jena anke fuq l-ispunt li qalu tnejn u ma naħseb huwa fatt interessanti li klabs ewlenin f'pajjiżna
qed jagħtu l-opportunità lil bosta żgħażagħ biex ovvjament jiżviluppaw it-talent tagħhom. Jiġifieri naħseb dak huwa fattur pożittiv kemm għall-klabb fih innifsu anke għall-futbol Malti in ġenerali, bħalma qal tajjeb Jamie. Naqbel miegħu jekk plejer Malti jkun ta' livell irrispettivament kemm hemm barranin fil-klabb, postu ħajsibu. Aħna sfortunatament kellna mentalità li naraw il-bandiera li għandu fuq il-passaport il-plejer, mhux il-kapaċitajiet tiegħu. U forsi l-barranin kienu jiġu aġevolati għax ovvjament huma barranin huma professjonali, mentri plejer Malti forsi kien jista' kategorija inferjuri. U naħseb huwa fatt pożittiv li klabs bħal Ħamrun u Birkirkara qed jagħtu ċans lil dawn iż-żgħażagħ biex ovvjament ikunu parti mill-iskola tagħhom, anke f'logħbiet f'konfront dirett bħalma kellna fil-weekend li għadda. Jiena xtaqt nistaqsi liż-żewġ mistiedna, mistoqsija waħda ovvjament minn angolu differenti. Minn naħta Birkirkara ovvjament x'inhu s-sigriet għal dan id-dominju li qed ikollhom s'issa fil-kampjonat u għal Viktor, skużani, Viktor tinkun naqra a pain in the ass, però x'taħseb li hija raġuni għall-andament li għandkom s'issa fil-kampjonat, ovvjament vis-à-vis dak li għamiltu fl-aħħar 4 snin bħalma semmejt tajjeb inti l-ewwel. Mela, nibda jiena, mela, naħseb sigriet mhuwiex nemmen li l-fatt li ma tħannix fl-Ewropa naħseb sar iktar ħin, sar iktar homework tajjeb biex dak li jkun ifittex barranin forsi biktar ħin. Aħna nafu x'jiġifieri u naħseb Viktorja f'xiġifieri li meta tidħol fl-Ewropa jekk ikollok bżonn iġġib plejer ma tantx għandek ħin tant kemm hemm affarijiet x'tagħmel u tant kemm jinvolvu affarijiet li l-iskwadra ma tistax taqbad u tbiddilha f'temp ta' ftit ġimgħat. Ovvjament kif qedlek kien diżappuntant li ma tħannix fl-Ewropa u kienet daqqa ta' ħarta kbira għall-klabb, però nota pożittiva kif qedlek sar homework tajjeb il-barranin insertaw, kien hemm reshuffle, technical staff ġdid, players ġodda, armonija ġdida, ġifieri naħseb jiena li minn dejjem kont supporter illum il-ġurnata li 4 snin team manager, naħseb qed nara ċertu bond kbira dis-sena, mhux qed ngħidlek li qabel ma kienx hemm, imma dis-sena qisu qed nara ċertu grinta aktar mis-soltu, hemm iktar motivazzjoni li forsi dik twaslek li alla volja ma jkollokx l-aqwa budget tad-dinja jew l-aqwa affarijiet professjonali, imma ovvjament xi kultant il-qalb hija ħafna iktar importanti mill-ismijiet u minn dawn l-affarijiet, però jalla din l-armonija tibqa' kif inhi, ovvjament inti ħajkollok il-highs u l-lows tiegħek, ġifieri tistennihom dawn l-affarijiet ma tistax tibqa' dejjem fuq il-high. Ovvjament imma dak il-futbol u nimxu pass pass u nħarsu l-qudiem għalli ġej. Ma rridx inkompli sejjer fuq l-injuries, imma rrid infakkar ukoll li waqt il-partita wkoll weġġan neder kellna sostituzzjoni ras sfurzata u għandna tifel promettenti ħafna fuq il-bankina kien xikluna li seta' daħal imma kien ilu 10 ijiem qed jinnersja injury oħra. Dana b'mod partikolari, imma b'mod ġenerali fis-sajf għajjem punt tajjeb Jamie, aħna konna impenjati fl-Ewropa, rrid infakkar li ġejna eliminati mid-Champions League mill-qualifying grounds penalty, ġifieri ma tajtx konna veru li tim mill-Ġibilta ma tim mill-Ġibilta li ġieli għadda l-gruppi ukoll. U sewa għal Jamie li da ma tantx tik ċans ukoll li tipprepara għall-kampjonat. Meta l-affarijiet jiġu ħażin minn kull naħa, jista' jkun li l-għażla tal-barranin ma kienx dik mixtieqa, jew jista' jkun ukoll li jridu forsi aktar żmien biex jiġġellaw flimkien. Ma tistax tkun dejjem fuq. We are still considered the team to beat u kif ngħidu aħna ma ngħidx kulħadd jinżel għalina għax dak huwa nur. Sewwa, imma llum il-ġurnata naħseb li hemm 2-3 timijiet li iva on the day huma aħjar minnha bħalissa. Li hemm li itik kuraġġ
li għad baqa' żmien fejn tirranġa. Jiġifieri l-kampjonat mhux mitluf, il-kampjonat twil, fih kollox bejn trophy, playoffs, hemm xi 40 logħba u kull m'għadhom intlabu 8 logħbiet. U barra minn hekk il-metodu ħalli ma nerġax inqajjem il-punt, il-metodu jivvantaġġa wkoll li tim minn wara jista' għandu ċans jirkupra. Dawn huma il-punti li xtaqt nenfasizza. Kemm inżid xi ħaġa, skużaw nesparixxejt għax ix-xita nittanta il-connection tal-internet. Jien pereżempju ħaġa li u ħanaqbel ma sejħbi li qal Roberto fil-bidu. Jien inħossni li l-coach tal-Ħamrun mhux idoneu għat-tim tal-Ħamrun. Ma nafx Viktor, forsi tfajtlek daqsxejn ta' bomba kbira. Ma nħossni xejn. Ma nistax nimmaġina jiena li fis-sitwazzjoni qegħdin il-Ħamrun li għadhom kif rebħu l-kampjonat, coach li qiegħed il-5 post ma jiġix kontestat. Imma mill-banda l-oħra, jekk ngħidu li l-problemi tal-Ħamrun huma l-coach, inkun qed nisbaljaw ukoll. Mela trid inti b'maturità tiġġudika s-sitwazzjoni, tara fejn huma verament il-problemi, u fl-istess ħin kif nerġa' nirrepeti, iżżomm kalm u ma toħux deċiżjonijiet maġra. Mela, l-aħħar kumment qabel ma nagħlqu forsi għandkom xi messaġġ tas-supporters rispettivi tagħkom bejn Viktor biex ukoll nagħlqu l-programm tal-lejla. Ħanibda jiena ħalli jispiċċa bidritt il-kapolista, sewwa? Tajjeb. Tajjeb, le jiena l-messaġġ li għandi xnagħti l-Ħamrunis huwa verament sempliċi, kważi jiġi waħdu, sewwa, meta inti tkun fil-glorja, ovvjament kulħadd jiġi warajk, imma aħna l-Ħamruniżi huma aħna rinomati li meta niġu għad-batija ninaqdu iżjed u dan huwa l-appelli li għandi għall-Ħamruniżi u nagħtu risposta kemm lill-avversarji u kemm lill-players u lill-coaching staff tagħna, imma speċjalment ukoll lill-President tagħna nagħtu risposta li aħna maqgħudin konna għadna u nibqgħu. Ekku, messaġġ is-supporters naħseb nixtieq l-għonet nirringrazzja mill-ħafna supporters li attendew għall-aħħar logħba, ovvjament huwa sabiħ kieku dik l-attendenza narawha dejjem. Kif qal tajjeb Viktor, Birkirkara fil-passat dejjem romanati li itellaw in-nies dawn l-aħħar snin fl-opinjoni tiegħi rajt nuqqas kbir min-naħa ta' Birkirkara, ovvjament l-unuri iġibu n-nies, ovvjament meta tim jibda jmajna, sfortunatament il-partitarju ma jibqax jattendi kif kien dejjem, ovvjament fil-każ ta' minnu supporter ta' vera jkun hemm dejjem fil-maltempo fil-bnazzi u nirrispettax għal Viktor għax ovvjament il-Ħamrun xorta telgħu biħġara mal-lavolja qegħdin pożizzjoni li forsi mhux fejn jixtiequ, però ovvjament nafu li mingħajr supporters il-ground mhux xejn li tmur il-ground u tħares lejn stand vojta u tgħid fejnhom in-nies. Tara ħafna messaġġi fuq il-Facebook, eluf ta' comments wara l-logħba, tirbaħ jew titlef, nibda ngħid imma daw fejn qegħdin daw in-nies għalfejn ma jkunux magħna. Jien li kont supporter naf x'jiġifieri llum il-ġurnata li jkollok in-nies warajk u kemm hija importanti għall players li ikun hemm dawk in-nies li jgħidu u jtuhom kuraġġ tul il-logħba kollha. Ovvjament jalla jibqgħu jitilgħu biħġarhom għax ovvjament dis-sena mit-tim u għaliju u qed ituhom preċir u tjagħtu lilna wkoll. Ovvjament nasal biex nagħlaq ma naħsibx li huwa importanti biss li jitilgħu kontra l-Ħamrun u kontra logħbiet li jtellgħu in-nies huma importanti li jitilgħu dejjem għax kif qed kull logħba hija 3 punti u ovvjament kull logħba hija importanti fil-verità. Mela, grazzi hemmhekk lil Jamie u lil Viktor tal-intervent tagħhom f'dan il-programm, grazzi wkoll lil Roberto u lil Kyle li lejla naqdu magħna, grazzi wkoll lilha fuq il-sponsors tagħna li huma Michael's Butcher, il-Katalan, Beauty Wisdom u The Barber u minħeġġukom biex ukoll
tużaw is-servizzi ta' dawn l-istabbilimenti għaliex indirettament tkun qed intejnu wkoll il-Kamra Sportiva tkompli ittella iktar kontenut interessanti milli qed ittella. Dan il-programm minn hawn ftit ieħor ukoll ikun fuq il-YouTube channel tagħna fejn hemmhekk ukoll tistgħu issibu il-programmi kollha illi intellaw minn ġimgħa l-oħra issa tista' tajt għallek tinsew tafsu dik il-subscribe button ħalli ukoll ma tifilfu xejn mill-kontenut illi intellaw minn żmien għal ieħor. Il-ġimgħa d-dieħla botta u risposta se jkun qiegħed jiddiskuti għal sina Liverpool bħala prinċipali kif ukoll naħseb xi ħaġa naqra innovattiva Inter Juventus logħba li ħafna partitari Maltin se jkunu qegħdin jistennew se jkun qed jiċċejjaħħa Karl u jiena u Roberto se nkunu qegħdin nargumentaw fuq dina il-partita. Nistennew daw se jiġri il-ġimgħa d-dieħla botta u risposta jirritorna fid-disnaqsi kwajt. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, jien Antonello Vela ma tfadalli xejn ngħidilkom li grazzi talli l-lejla segwejtuna u l-lejl tajjeb lil kulħadd. Botta u risposta ġie mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room.